Qis mid-darba u waqta darba. Il-mama u l-papa ta' Turu xtaqu jagħtu sorpriża lil binhom wara li kien mar tajjeb ħafna fl-eżamijiet li kellu tal-iskola. Huma kienu diġà weduh illi jekk jirnexxielu jgħaddi mis-suġġetti kollha, kienu se jixtrulu rigal sabiħ. Dan għamluh sabiex jagħtuh ftit tal-motivazzjoni żejda u jitfa' aktar moħħu hemm fl-istudju. Sabiex wieħed jgħaddi, ma setax joqgħod lura milli jagħmel ftit sagrifiċċju u jistudja ta' kuljum. Hekk minn dejjem kienet twissih il-mama, jekk wieħed jaħdem jingħata l-premju xieraq. Il-papa kien ħa ġurnata frank u l-ħanut ma fetħux. Hekk kif Turu telaq lejn l-iskola, il-ġenituri tiegħu lestew sabiex imorru jfittxu rigal xieraq għal binhom. Ma kinux jafu x'jistgħu jixtrulu, għaliex Turu kien iħobb diversi affarijiet. Il-mama wisset lil papa sabiex ma jaqbdux u jiddeċiedu qabel ma jduru ftit ħwienet. Kif jgħidu, qis mid-darba u waqta darba. L-ewwel ma marru kien f'ħanut tal-ħwejjeġ. Hemm bdew jaraw xi ħwejjeġ sbieħ li setgħu jogħġbu lil Turu. Bdew jaraw flok wara l-ieħor. Iżda lil mama li fuq il-ħwejjeġ u l-moda kienet iffissata xejn moġoba. Min hemm daħlu f'ħanut tal-ġugarelli. Kien hemm bosta ġugarelli sbieħ minn fejn wieħed jista' jagħżel, iżda wara li raw diversi ġugarelli, il-papa qal lill-mama li aħjar jixtrulu xi ħaġa aktar bżonjuża għaliex ġugarelli kellu kemm trid. Il-mama qablet u ħarġu minn dak il-ħanut sabiex daħlu f'ħanut ieħor illi jbieħ affarijiet tal-crafts. Huma u jduru jinutaw li kien hemm parti dedikata għall-armar ta' modelli differenti. Fuż dawn il-modelli kien hemm karozzi, ajruplani, muturi u oħrajn. Il-papa mal-ewwel oġbuh u peress li kien jaf li Turu jħobb ħafna l-karozzi, tant li għandu diversi lob bil-karozzi involuti, għall il-mama li skontu dak kien rigal ideali. Il-mama li kienet taf li bina kien iħobb jarma diversi oġġetti bidu qablet ukoll. Iżda liema mudell minn dawk li kien hemm kienu se jażlu. Damu għaddejjin jiflu karozza minn oħra u fl-aħħar iddeċidew li kienu se jixtru il-karozza ta' tlilaq blu. Dan il-kulur kien għall-qalb Turu u żgur li kien se jieħu gost bih. Turu wasal lura mill-iskola u l-ġenituri tiegħu kienu ħejjew il-kamra bil-bżieżaq. X'in daħal, Turu baqa' mistaġeb dik is-sorpriża li kienu tawh. Għandna waħda kbira u tawh ir-rigal li kienu xtrawlu imgeżwer sew bir-wrapping paper. Turu fetħu minnu fih u ra dak il-mudell tal-karozza. Tajt kemm feraħ. Ma damx wisq ma fetħu u beda jipprova jarmah waħdu. Kemm ħagost. Anki l-ġenituri tiegħu li rnexxielhom jażlu rigal xieraq għaliex kif jgħidu qis mid-darba u waqta darba. Tifsira. Wieħed għandu jifli sew l-għażliet kollha bil-konsegwenzi li jġibu magħhom qabel jieħu deċiżjoni definittiva dwar dak li għandu jagħmel u jagħżel.